Però naħseb li dal-pajjiż għandu bżonn il-kulħadd u l-Parnazzist għandu bżonn il-kulħadd. Biex insalili. Hemm deputati oħrajn li jistgħu jagħtu kontribut. Niftakar pereżempju bħalissa f'Mario Gallia, f'Clyde Puli, f'David Take, Kristi De Bono, Claudio Grek. Nisper mhux tinsal xi ħadd. Daw kollha deputati. Kristi De Bono wkoll ġifieri Kristi De Bono dak li għamlet Kristi De Bono. Ismani, qed insemmi. Again, I feel like it's two weights to measures għax il-partit tiegħek. Għaliex? Kristi De Bono. Kristi De Bono, xaħat jek tista' tella li naqra eżatt il-memorja. Kienet xi ħadd illi di kienet tajt li tmur għax-xogħol, ma tmurx għax-xogħol mal-gvern u frodatna jidirli 90,000 euro. Kemm kienu? Ekkuwa. No. Għatma nafa, li għatma smajta li id-defrodat. Għatma smajta. No. Id-defrodata fis-sens li di suppost marret għax-xogħol. U fi 3 snin tmur għax-xogħol forsi marret 5 darbiet, iċ-ċek sar fitu xorta, il-paga ħallastela xorta. U tafx sekonda żgħax din niftakar sew. Ħanajlek, Kristi De Bono, De Bono, the Authorities Manager of Information Analysis, earns up to 34,000 a year, but she only completed 8 hours of the 8 hours of the 1,000. Imma dika mhix differenti. Mela, żomm. Kif inhi differenti? Mhix differenti xejn minn Paul Patch. Zero. U le, ejja fejn sejjer brasek. Le. Inti qed ħallas il-ħadd mal-bass u qed inħoss li l-għama politiku, n-nuċċali politiku tiegħek mhux qed jippermettilek tara dak li huwa tajjeb, dak li huwa ħażin. Id-deputati, ismani, id-deputati taż-żewġ naħat huma eżentati. Hemm deputati miż-żewġ naħat illi meta jkunu din jagħmlu xogħol parlamentari huma eżentati milli jmorru għax-xogħol. Full time tagħha ta'. Dan il-full time tagħha. Hemm ħafna taf x'kienet it-tweġiba tagħha. Taf x'kienet it-tweġiba tagħha. Meta għaltu ma x'tefgħu li d-desk dej il-Portinara. Ma nafx bi onestament. Dik kienet it-tweġiba. Onestament qed ngħidlek ma nafx. U ħanajlek jiena kelli l-Bernard Grek hawnhekk. U l-Bernard Grek għamiltilu l-istess id-doba. U vera sorpriż li tissemmi l-Kersi De Bono, onestament. Qed insemmi meta semmejt Bernard Grek ukoll ammetta li Kersi De Bono ma kellix tagħmilha din il-ħaġa u mbagħad tagħmel din insomma din l-analoġija vera ħażina ta' drug addict, tax misnantuha ċans ieħor għax da kulħadd jagħmel żball, eċetera, eċetera. Fil-fema tiegħi 3 snin ma tidħolx għax-xogħol u t-taxpayer ħallaslek il-paga. Però isma' ftit, attenti mela, jekk ħansemmu wieħed irrid isir analiżi tas-sistema kollha parlamentari għax sal-lum hemm deputati miż-żewġ naħat illi għax jagħmlu xogħol parlamentari iż-żewġ naħat il-full-time job tagħhom huma eżentati milli jmorru. Ma this wasn't the case. Issa I'm 110% sure. Però tista' tikkorrabora dal qed ngħid jiena. Isma' niftik, meta għad li kanna bżonn it-talenti ta' kulħadd. Hemm min għandu 10% jagħti, hemm min għandu 50%. Però nemmen illi kulħadd. U per eżempju Kristi, waħda minn dawk illi kienet assidwa ħafna fil-house visits per eżempju, in-nies il-pols tafu sew. Issa tajt li ma tistax tikkontribwixxi. L-paga ma tmurx għax-xogħol, biex ma tmurx house visits. Isma' ftit. Noqogħdu attenti għax jekk narridu politiċi viċin in-nies mod, imbagħad mela, ejja naqblu hemm bżonn nagħmlu ejja riforma. Riforma. False dichotomy. Isma' ejja nagħmlu riforma. Ġifieri biex tmur house visits irrid ngħidu ma tmurx għax-xogħol. Isma' ftit. Ejja naqblu li għandna bżonn full-time parliamentarians. Ija, ija. Tajjeb, ejja naqblu. Ma jiex ħaġa differenti. Ejja naqblu, mhux differenti. Ejja naqblu. Lill-parlamentari jingħataw remunerazzjoni u se nista' nitkellem fuqha biex ħadd ma jkun se nitkellem għalija għax m'għadniex fil-Parlament. Però hija ridikola li parlamentari jirċievi 950 euro fix-xahar. Partikolarment jien pereżempju l-politika jien kont intija mal-14-il sija 15-il sija kuljum. Jien issagriffikajt il-professjoni. U by the way, minix nilku wieħed, hemm diversi. Ara taħseb li ma naqbilx. Għal 950 euro. Ara taħseb li ma naqbilx. Ġifieri jiena għalija. Ovvjament. Għażla tiegħi ovvjament. Jekk inti qed tagħti servizz il-pubbliku ma mhux tagħti fis-sens. Hawnhekk vera tinħaltu ħas mal-bass. Mela, jien qed ngħidlek li mhuwiex korrett li bniedem għax għandu ċertu konnessjonijiet politiċi jista' ma jitfaċċax għax-xogħol u jitħallas xorta u jdaħħal id-dar madwar 100,000 euro fuq meta ta' 3 snin u tidħol għax-xogħol xi 4 darbit fi 3 snin. Ġifieri din kienet ma nafx kif ma tafix. Onestament tad-dettall, no, ma rridx. It-tieni ħaġa, u bagħad qed nitħattu fuq isma' jista' jkun they don't trust me, mela nistgħu għandek xi paragrafi li nista' forsi ninterpella biex inlaħħam naqra
dil-biċċa xogħol. National Stampede Kirsten gets $30,000 a year for a government job at the Malta Gaming Authority, but has admitted to rarely going into work and has justified it by saying they don't give me any work to do. They don't trust me there because I am a member of the opposition. So she's not excused. She should be there, but she is not, and she has a million excuses why she's not. So they don't give me any work to do. I don't even have an office. My desk is in a corridor next to the mate. Dale Portinara, miskina, sob. She told Times of Malta when confronted about her poor attendance, at no point did she go, isma bro, ikkalma ftit daw il-mistoqsijiet. Imma jiena mhux suppost qiegħda xogħol, jiena għandi jiena eżentata xina membru tal-Parlament, eċetera, eċetera. Ma qalit hekk, qalet jien suppost qedem imma peress li ma jtun ix-xogħol ġest iddeċidejt li ħandaħħal iċ-ċekk xorta. Mela. Hemmhekk kemm frażi illi ma kinux ituni x-xogħol. M'għandix għalfejn iddubbi tagħmel dik il-kelma. Jekk meta jkollok persuna li qed tkun vittimizzata b'dan il-mod, sempliċement għax hija membru tal-oppożizzjoni. Ġifieri vittma. Uwejja bro. Issa hija tajt. Immaġna dik il-ħaġa għala xi ħadd anytime anywhere to do. Immaġna dik il-ħaġa għala xi ħadd laburist. Kont tagħmel l-istess argument li qed nagħmel jiena. Jekk qed jiġi diskriminat politikament. Mhux qed jiġi diskriminat, bro. Inti taħseb li fl-MGA ma kieku riedet tgħidilhom isma' tuni xi ħaġa x'nagħmel. Kienu ħajdu le tam. John, kieku daret l-uffiċċju u saqsit. John, I'm not privy, onestament. Biss però isma' niftit. I find this the core problem of this tribalistic mentality, Jason. Core problem ejja neliminawha billi ndaħlu u naqblu kif kellu jisir. Ija ma nipretendi li xi ħadd oġġettiv intelligenti bħalek, intelligenti bħalek li bħalissa jentħoss mhux tkun oġġettiv. Jgħid isma' alla di wara 3 snin għax xeblu la Times kelmet iċ-ċekk xorta baqgħet tieħdu. Ġifri fit 3 snin di ma ċemplitx xi ħadd u tajlu isma' jena daw mhux qed tituni xogħol ta'. Mhux qed nidħol xogħol, isma' fit 3 snin kull ma dħalt xogħol 4 ijiem. Ara, jien nista' ngħid. You are right now contributing to a shitty culture. Mela, grazzi ħafna tal-kompliment. Mela, tlaqna.